Bejn il-ħamis u l-ġimma, il-75 vettura l-intużaw waqt u s-samit tal-migrazzjoni jinsambu għal-wiri fl-MFCC ftaqali, hekk kif s-sebt morru għall irkant li parti sostanzjali mitħul tijaw sej morru għall istrina Tkellimna ma' Pierre Greg Pillow li sej meċi l-irkant tana li s Dawn kienu 78, ma kienem tlita minnom li kienem u ġew tirati mill-irkant, mux il karozzi kolla li għawnek li u ma' kifat inti 75 karotza sej ġurkantati u mżewċ modelli, l lex C60 u m-Lex C60 u mżewċ modelli t-istatajt mill-Lizbaħ mill-kumpanija Volvo li u kol fil-Summit li kenaw u fil-ċogem. Il-karotzi u ma' il-Salun S60 u l-SUV XC60 tal-għamla Volvo. Il-prezz inizjali tal-karotza S60 u ta' 30.500 euro fil-waqt li l prezz għal-Lex C60 jibda minn 32.500 euro b'kollo xem moxin vettura S60 u 55 XC60. L-irkant se jibda fl-10 ta' fil s-sibt, iżda xerreja prospettivi għandhom jirreġistraw u nofs il-qoddim sa' kem jibda l-irkant. Il-karozzi mux se jkollon VAT u taxxa ta' reġistrazzjoni, iżda jekk bjaw il-vettura qabel 5 snin oħra, is siti ġdid ikollu jħanna 16 ta' reġistrazzjoni u l-VAT fuq il-karozza.